six lines. I am alive. Prosper Mac Brian Rule Ulola L'illusione tal-lum ma nafx kifirna xilom imma nsomma ħajkon aktar illużjoni aktar tard ukoll waqt il-programm tagħna ngħidu grazzi wkoll lil Brian Rule u lil Ula. Bħalma tafu ta' kull ġimgħa aħna qegħdin nagħtu tribute l-artist partikolari kemm lokali kemm ukoll internazzjonali u jiena nagħmel kuntatt mad-direttur tagħna x'fideh din. Sur direttur, kif aħna? Is-sera ta' tajba. Is-sera ta' tajba lilek ukoll sur direttur. Nisper kellek ġimgħa tajba inti. Iwa, iwa. Tajjeb ħafna. U illum, il-min għandna. Mela, din il-ġimgħa għandna kantant interessanti ħafna li nagħmlu tribute tiegħu waqt il-programm. Il-kantant huwa Robbie Williams. All right, kantant maħbub ħafna anke mill-Maltin u l-Awċin u ġvera ħafna mill-kanzunetti tiegħu huma kważi kważi.